San Ġorġ preka jistedinna biex namlu eżami fuqna nfusna dwar tliet dmirijiet. Id-dmir lejn Alla, id-dmir lejn il-proxmu u id-dmir lejna nfusna. Eżami fuq id-dmir tal-bniedem lejh innifsu. Kull bniedem għandu jaqkes fih is-sentimenti diżordinati tan-natura. Taqkes inti xejn is-sensi esterni li minnhom jidħol fik l-għadu tal-paċi? Topra inti sempliċiment għall-gost mingħajr fini suffiċjenti jew fejn lilek joġob? L-aġitazzjonijiet tiegħek tidderiġi inti xejn lilek innifsek bis-silenzju? Jaħkmek xejn l-ispirtu tal-kurzita? Iżżomm inti fik bil-perseveranza paċenzja għal kull salib? Sobriju inti xejn fl-ikel, fix-xorb, fl-irqad, fil-bis u fil-rikreazzjonijiet? Tikkoreġi xejn ruħek umilment meta tintebaħ bl-iżbalji tiegħek? Taħseb inti li tista' tgħix tajjeb fir-ruħ mingħajr vera obbidjenza? Taf inti xejn li s-saħħa tal-ġisem hija l-paċi tal-qalb? Twarrab inti xejn il-kawża tad-disturbi interni li qiegħda fil-flus, fil-pjaċiri sensuali u fl-ambizzjoni? Nipproponu li spiss niftakru li malli nieqfu indispensabbilment fit-tribunal tal-imħallef ġust inkunu bir-reqqa ġġudikati fuq it-tliet doveri tagħna li ħadd fid-dinja ma jista' qatt itemm mingħajr spirtu ta' vittma fih innifsu u ta' karità u ta' umiljazzjoni. Amen.